L-issib bilanċ bejn id-dinja tax-xogħol, il-familja u l-ħajja mhix ħaġa faċli. Uridu nammettu illi għan-nisa hija wkoll iktar diffiċli għaliex l-onus tal-familja għadhom fuq in-nisa. Aħna naħdmu ħafna biex ikun hemm uguljanza bejn in-nisa u l-irġiel, però qiegħda tkun diffiċli. U jekk mhux se jkun hemm strutturi għat-tapposta biex jgħinu lin-nisa jkunu iktar igwali fid-dinja tax-xogħol, biex il-ħin tagħhom ikun jista' jkun magħmur b'tal mod illi ma jżommux lura l-għam il-karriera u laqas mill-familja. Per eżempju, ikun hemm child care u għandna Malta għandna child care b'xejn li nemmen li għenu ħafna biex nisa illi ma kellhomx l-opportunità biex joħorġu jaħdmu għax kellhom it-tfal żgħar, uridu nammettu li t-tfal huma importanti ħafna għalina u għandhom bżonn l-attenzjoni tagħhom. Però l-fatt li għandek child care b'xejn għandek min joħodlok sib it-tfal u għandek burden inqas finanzjarment. Ġifi dak għen biex il-mara tad-dar in-nisa imorru jaħdmu u kunu iktar l-igwaljanza. Però l-igwaljanza ma tiqafx hemm. L-igwaljanza wkoll tikkonsisti fil-kif jitħallsu n-nisa u ħana qed ninsistu illi n-nisa għandhom ukollhom l-istess paga l-istess xogħol. Fl-Ewropa il-nisa jaqgħu 16% inqas mill-irġiela l-istess xogħol. Importanti ikun hemm strutturi fejn meta mara jkollha it-tfal ikun hemm maternity leave għat-tapposta u adekwat biex il-mara tmur fid-dinja tax-xogħol wara li jkollha t-tarbija, però iridu noqogħdu attenti li dal-maternity leave ma jkunx ta' piż żejjed fuq min ħaddem, li tkun hemm bilanċ hemm ukoll. Importanti illi nsibu l-bilanċ bejn il-ħajja, bejn il-familja u bejn ix-xogħol. Uridu noqogħdu attenti wkoll illi ma naħlux ħajjitna insibu kif ngħixu u nħallu l-ħajja għaddejja mingħajr ma nindunaw. Il-bilanċ huwa importanti, mhux faċli, imma importanti ħafna.